Il-lingwa Maltija mistennija tieħu spinta ġdida fid-dinja diġitali permezz tal-proġett Saqwi, inizjattiva taċ-Ċentru tal-Ilsien Malti flimkien mal-Università u appoġġjata minn Microsoft. Il-proġett irċieva finanzjament ta' kważi 44,000 minn Microsoft. Għandu lan li jiżviluppa riżorsi għall proċessar tal-lingwa u jsaħħaħ l-użu tal-Malti fl-intelligenza artifiċjali. Kisba ta' dan il-finanzjament privat dirett mill-Microsoft huwa naħseb jiena xhieda tal-ħidma serja li qed tiġi mwettqa miċ-Ċentru tal-Ilsien Malti, dan dejjem sabiex inkomplu naċċertaw li l-Malti jibqa' mħaddem f'kull qasam. U bis-saħħa hekk nemmen jiena li nistgħu nkomplu naraw li l-Malti jibqa' relevanti u ħaj għal ġenerazzjonijiet futuri u li jagħtu jiġu. Il-proġett se juża l-arkivi audiovisivi tal-Public Broadcasting Services biex tinħoloq ġabra ta' informazzjoni beluf ta' mistoqsijiet u tweġibiet ta' sigħat ta' traskrizzjoni ibbażati fuq xandiriet lokali. Aħna kuntenti li qegħdin parti minn dan il-proġett għax nkunu qed noffru l-arkivi ngħidu li għandna PBS li huwa vast ħafna jmur għal ħafna snin biex l-informazzjoni li ħad tkun tintuża biex jiġi ittrejnjat il-mudell tal-AI ħajkun fuq dataset li ħankunu nipprovdu aħna. Din il-ġabra ta' informazzjoni se tkun ibbażata fuq kontenut bħal aħbarijiet, dokumentarji u programmi kulturali biex jiġi żgurat li jkun relevanti għal kuntest Malti. Din naħdmu ma' l-arkivi tal-Public Broadcaster, allura hemmhekk għandna ċans illi id-data ħatkun rigward Malta, rigward l-istorja ta' Malta, illi tagħmilha allura kulturalment relevanti. Il-proġett se jservi wkoll bħala studju fuq ix-xandir tal-aħbarijiet tas-sitta bilan li jitjibu sistemi ta' sottotitli u aċċessibilità għal pubbliku kif spjegat l-uffiċjal tal-Microsoft. Malta has been awarded with a Lingua project is because you managed to set up a great ecosystem between government, university and broadcaster in order to get data, create open data sets in order to be able to train with speech and text new AI models supporting the Maltese language. This is very, very important because this preserves and includes the Maltese language where it deserves in the new AI era. Il-Ministru għall-Kultura u Imbonniċi qal li din l-inizjattiva se tkompli ssaħħaħ il-Malti għax mhux biss ħad tippreservah iżda wkoll timmodernizzah għal ġenerazzjonijiet futuri.